F'jum il-ħelsien il-Port il-Kbir reġara it-tiġrijiet tar-regatta. Bosta rħewla biex wara sentejn jerġgħu jaraw it-tim tagħhom f'kompetizzjoni f'dan l-isport tradizzjonali Malti. Fir-regatta tal-lum ħadu sem 8 distretti li huma Bormla, il-Birgu, Birżebbuġa, l-Isla, il-Kalkara, il-Marsa, Marsa Mxett u Siġġiewi li kompetew għall-ewwel darba. Bla ma jonqos ir-regatta tkun mistennija fosthom minn dawk residenti fil-Kottonera illi fissruha bħala festa. Nistennuh bħal dejjem huwa aħna bħala Kottonera dil-festa nħobbuha ħafna u dejjem inkunu nistennuha bħal kull sena u daw is-sentejn li ma minnix narawha u għalina xi ħaġa telfa kbira għalina. Jien minn hawn mill-Isla, ovvjament, u dilettant ħafna tad-dajs ta' regatta. U kull sena ovvjament parti minn ħajjitna regatta. Bħal kull avveniment aħna dilettanti mhux tar-regatta biss il-Kottonera għandna festi ġimgħa kbira, il-vet nistennuhom ħafna dawn l-affarijiet u żgur. Ir-regatta tattira wkoll nies minn barra mid-distretti tar-regatta. Nipprova niġi ġejjem fehem jiena m'iniex mir-raħal li fejn ir-regatta ma toġobni, hija xi ħaġa nazzjonali ħanejdek. Fost dawk li taw is-sapport tagħhom kien hemm numru ta' żgħażagħ li ilhom sa minn ta' età żgħira jsegwu dan l-isport tradizzjonali. Kalli tiegħi fir-regatta u minn dejjem rajta sport tradizzjonali Malti u bekk tħajjart għaliehu. Imrabbi hawnhekk ġifieri ir-regatta dejjem niżlu naraw as-soltu kien ikun hawn ħafna iżjed nies. Ġifieri kien ikunu pakkjata waqas kollha fejn timxi niftakar żgħir. Meta nerpu konna naqbżu l-baħar. U wara sentej bosta kienu ħerqana jerġgħu jinżlu sal-Port il-Kbir. Jalla ġiet li tkompli sejra kif inhi. Daqqina sentej wieqfin u sara naraw. Ejwa ta' għax ħalqet nostalġija li da sentej ma saritx. U naħseb anke minn nislew responsa aħjar mis-soltu milli qed nara. Dejjem segwej ta' fejn inkun nista' nsegwiha u llum inżilt nara għax il-nama ma ssir sentej, għat ħaniġi nagħti s-support in-naħa tagħna tal-Birgu. Saħansitra kien hemm min wara xewqa li fl-aħħar sentej rid li ssir ir-regatta. Naħseb illi kellha anke f'dawk is-sentej kellu jsir xi ħaġa, l-inqas jekk mhux b'mod daqshekk kbir, imma naħseb illi xorta kellha ssir, l-opinjoni tiegħi dejjem. Ir-regatta tal-lum hija waħda mit-tnejn li jsiru, bl-oħra ssir nhar it-8 ta' Settembru.